Ġi fi tmiemu l-EPP Leaders Retreat f'Berlin li għalih attenda l-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fejn ipparteċipa f'diversi laqat ma' numru ta' mexxejja internazzjonali. Dawn il-laqat kienu mifruxin fuq jumejn fejn il-mexxejja kellhom l-opportunità ta' laqat bilaterali. Matul dawn il-jumejn ġew diskussijat ta' temi ta' interess komuni fosthom il-qgħad ekonomiku, l-immigrazzjoni u n-newtralità fejn kien hemm bil dwar il-ħidma favur il-paċi. Tkellimna dwar diversi materji fosthom l-immigrazzjoni, is-sigurtà, imma wkoll kompetittività kif mhux biss il-pajjiżi ma wkoll l-Ewropa magħquda tista' tkun aktar kompetittiva biex bekk allura kull min jinvesti partikolarment. Anki tkellimna dwar l-startups u dawk il-medium size u small sized enterprises ikunu jistgħu ikomplu jinvestu u jimxu il-qudiem b'anqas burokrazija. Bla dubju l-EPP kif diġà qed li l-akbar grupp fiħdan il-Parlament Ewropew tibqa' allura tkun qed tagħmel din il-politika favur iċ-ċittadin Ewropew u għalhekk kien importanti li nagħmel il-punt fuq l-importanza li Malta nkollha aċċess aħjar anke għas-swieq Ewropej biex tassew nkunu allura qed nieħdu l-aħjar benefiċċji minn Unjoni Ewropea magħquda bħala membri sħaħ tal-Unjoni Ewropea kif issa għadna kif iċċelebrajna propju l-20 sena. Saret ukoll laqgħa mal-mexxejja tal-partiti li jagħmlu parti mill-Partit Popolari Ewropew li hija ta' importanza kbira fid-dawl tal-elezzjonijiet li se jkunu qed isiru fil-Ġermanja fi frar illi ġej. Bernard Gregg kien akkumpanjat f'Berlin mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Għalja u ma żaru fost l-oħrajn l-Ambaxxata Maltija f'Berlin fejn intlaqa mill-Ambaxxatriċi Marlene Bonnici li se tkun konfermata f'dan l-irwol fl-aħħar ta' Jannar.